Il-Kummissarju Ewropew John Dalli jgħid li lil mir-rapporti tal-esperti l-ekonomija ta' Malta hija staġnata. Jisħaq li n-nies qed iħossuhom maqtwejn mill-proċess ekonomiku. L-istaġnar li qed iħossu n-nies li hawn fl-ekonomija hija għax ħafna nies qed iħossuhom maqtwejn barra mill-proċess ekonomiku. Kollox huwa konċentrat fl-embut tajjeb għal ċerta nies illi donnom jieħdu kull ma ikunaw illi huwa ta' min jieħdu. John Dalli jgħid li f'pajjiżna il-meritokrazija spiċċat u fil-pożizzjonijiet għoljin jinħattru biss nies illi lesti jimxu mal-ordnijiet illi jingħataw. Kan naraw min jiġi appuntat u kif f'ċerta pożizzjonijiet huwa jiddependu minn kemm inti lest illi tiffolja l-istruzzjonijiet iktar u iktar milli kemm inti lest li taħseb. L-eks Ministru Nazzjonalista jgħid li din is-sitwazzjoni qed turtaħ. Din mhijiex tmexxija tal-Partit Nazzjonalista illi jafu. Dak huwa l-affarijiet fl-opinjoni tiegħi illi jiena inħoss illi inħossni urtat ħafna. John Dalli temm jgħid illi l-muntaturi biex jagħmlulu l-ħsara għadhom għaddejjin sal-ġurnata tal-lum. Hemm klikka tajjeb illi għandha dil-fobja għadin niftehmu illi jew biex jiskreditawni jew jien naf minn għalihom ħajbeżżawni sa jiena mhux intimidat minn ħadd tajjeb qatt ma ġejt intimidat f'ħajti jiena.